L-Europarlamentari tal-Partit Nazzjonalista Peter Agius ħataf l-okkażjoni fil-Parlament Ewropew biex jattakka lil Prim Ministru Roberta Bela u s-saltna ta' dritt f'pajjiżna waqt li jilmenta mal-Kummissarju Ewropew għall-Ġustizzja Michael Magrett. Waqt li wkoll uża l-argument tal-ittra tal-imħallef Lawrence Mintoff kompla fuq il-passi tal-estremisti fl-Aqda Repubblika li talbet lill kummissarju għall-Standards fil-ħajja Pubblika Joseph Azzopardi biex jinvestiga lil Prim Ministru. Sur Kommissarju, ma tħoss li f'ċerta pajjiżi fuq rule of law qed nasqu fl-ilma? Ma tħoss li ċerta gvernijiet qed isibu bypass tramite ir-regoli u s-sistemi kollha li għandna? Grazzi ħafna. Sa dan it-tant id-deputat mexxej u Ewroparlamentari Laburista Alex Agius Saliba fl-istess seduta wieġeb għal dawn l-allegazzjonijiet bla bażi. Spjega kif il-Gvern immexxi minn Roberta Bela wettaq qatt ta' rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Ewropea u l-Kummissjoni Venezja biex isaħħaħ is-salna ta' dritt u li qatt ma ġew implementati minn amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Dawn jinkludu propju il-ħatra ta' Prim Imħallef b'vot ta' 2 terzi. I am here this morning because I have been informed that my Maltese colleague, il-ħabib tiegħi kollega Malti, li ma jitlef qatt l-ebda opportunità sabiex jipprova jqajjem kwistjonijiet li huma totalment lokali, kwistjonijiet li jipprova jużahom hawnhekk fuq livell ta' Parlament Ewropew sabiex issir ħsara lil mhux lill-Gvern Malti imma lill-pajjiż. Il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Alex Borġet juża l-fazzjoni estremista fiħdanu biex imexxi l-pożizzjonijiet tiegħu kif għamel fil-konvenzjoni fi tmiem il-ġimgħa fejn is-Segretarju Ġenerali tal-EPP ukoll kitbet f'attakk bla bażi fuq pajjiżna. Dan hu konformi ma' dak li kien ħalef l-Ewroparlamentari David Casa favur gwerra qaddisa kontra Malta.